Biex l-Unjoni Ewropea tibqa' kredibbli u relevanti dwar l-isfida tal-immigrazzjoni, trid tgħaddi mill-kliem għal fatti. Sostna dan l-Europarlamentari Elix Ġus-Saliba li f'intervista ma' One News għalli minkejja ħafna kliem ta' solidarjetà ma' pajjiżi bħal Malta li jinsabu fil-frontieri qatt m'hemmx rieda biżżejjed biex jintlaħaq ftehim permanenti bejn l-Istati membri kollha Ewropej. Irid ikollna Unjoni Ewropea li toffri soluzzjonijiet illi mhux toqgħod tagħmel riżoluzzjoni waħda wara l-oħra, mhux toqgħod tħalli l-kliem sabiħ għall-Kunsill wieħed wara l-ieħor fejn qogħdu nitkellmu fuq is-solidarjetà u kemm hemm bżonn li ma narawx aktar ħajjiet jintilfu. Saħaq li pajjiżna kien solidali fi kriżijiet li kellhom pajjiżi ikbar u għaldaqstant issa huwa żmien li pajjiżi Ewropej oħra juru solidarjetà ma' pajjiżna. Konna solidali fejn kellek kwistjonijiet finanzjarji, konna solidari ma' pajjiżi stati membri li kellhom problemi finanzjarji bħal Greċja, imma mbagħad meta ġejna għas-solidarjetà fejn għandek traċedja umana li qed isseħħ quddiem għajnejna ta' kuljum, qed nibqgħu ċassi quddiem dan kollu. Dr. Ġus-Saliba huwa wieħed minn żewġ Europarlamentari ġodda fid-delegazzjoni Laburista. Spjega li l-ewwel darba li daħal fis-sala tal-Parlament Ewropew ġewwa Strasburgu ħass responsabilità ikbar li jirrappreżenta x-xewqat u l-aspirazzjonijiet tal-Maltin u l-Awċin minkejja ċokontana f'istituzzjoni tant kbira. Meta tidħol f'dik il-kamra inti tħoss dak il-pis li dejjem trid tagħti aktar, dejjem tkun vuċi aktar qawwija, aktar preparata sabiex tagħmel dak kollu possibbli biex inti tkun tista' tirrappreżenta l-interessi varji mill-agrikoltura, għas-sajd, għall-konsumaturi, għall-ekonomija, finanzi, għall-politika tal-immigrazzjoni regolari biex tirrappreżenta dawn l-interessi kollha bl-aqwa mod possibbli fil-Parlament Ewropew. Fisser kif mod effettiv ta' rappreżentanza u ħidma li tolqot liċ-ċittadin issir fil-kumitati parlamentari. Ġus-Saliba spjega li huwa membru sostitut fil-Kumitat tax-Xogħol u l-Affarijiet Soċjali, membru sħiħ tal-Kumitat tas-Suq Internu tal-Protezzjoni tal-Konsumatur, kif ukoll membru sħiħ tal-Kumitat tal-Petizzjonijiet. Dan tal-aħħar huwa kumitat li miegħu iċ-ċittadin jista' jkollu konnessjoni diretta. Inti tista' tikteb petizzjoni, tikteb l-ilment tiegħek b'mod dirett, jiġi qudiemna bħala kumitat, aħna nkunu nistgħu mbagħad nieħdu id-deċiżjoni tagħna u nagħtu r-rakkomandazzjoni tagħna u anke nkunu nistgħu immexxu dik il-petizzjoni dak l-ilment quddiem l-Ombudsman Ewropew. Għal il-ħidma tiegħu f'dawn il-kumitati jolqtu oqsma li fil-fema tiegħu huma l-bażi ta' twemmin soċjal demokratiku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.